Stħarriġ li sar mill-MUT juri li 85% tal-edukaturi iwettqu xogħol volontarju li huwa addizzjonali mal-ħidma li ssir minnhom fl-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi ta' pajjiżna. Dan is-survey sar f'Mejju li għadda u fih ipparteċipaw 181 edukatur. Bil-President tal-MUT Marco Bonnici jgħid li dan l-eżerċizzju juri li minkejja limitazzjonijiet kollha l-għalliema qed jagħtu ħafna aktar minn dak li huwa rikjest minn xogħolhom. Is-survey tal-MUT juri li 62% tal-edukaturi jagħmlu ħidma volontarja fl-iskejjel għaliex iħossu li jridu jagħtu aktar lill-istudenti, lill-ġenituri u lill-iskola nnifisha. Għalkemm 44% jemmnu li jaf ikun hemm riperkussjonijiet jekk ma jagħmlux dan it-tip ta' xogħol ekstra. Dawk il-wieġbu qalu il ħafna minn dan ix-xogħol ekstra jagħmluh wara l-ħin tax-xogħol jew saħansitra fil-weekends meta l-edukaturi jkomplu bil-ħidma tagħhom lil mill-iskola. Skont dan l-istħarriġ, il-maġġoranza tal-għalliema ma jħossuhomx apprezzati. Fil-fatt, 7 minn kull 10 edukaturi iħossu illi mhumiex apprezzati fix-xogħol tagħhom.